Il-mudell ta' Knisja ta' Ċejlu, l-ar tal-Madonna tal-Marsa li jinsab fi 3 Diċembru 13 u San Ġorġ Preka, il-fundatur tal-mużew. Dawn l-elementi kollha marsin flimkien ma' ħafna iktar jinsabu f'praseppju oriġinali li jitratta binjiet fil-Marsa, pasturi maħdumin ukoll fuq personaġġi u nies mill-Marsa stess. Fost il-binjiet prinċipali il-praseppju huwa mżejjen bl-imħażen tal-imbit li jinsabu fit-triq l-Assara tal-Eneb. U għammoni wkoll forn u ħanut tal-ħobs li jinsab finħawi oħrajn tal-Marsa propju fit-triq Iżward fejn saħansitra fuq il-bejt tiegħu hemm ukoll gallinar u barun bara tal-ħammim. Insibu wkoll it-tinta tal-patata li tinsab ix-xatt waqt li inkluż ukoll bar armat eżatt kif kien ikun ħanut tax-xorb dari. Fil-preseppju hemm ukoll dar tradizzjonali Maltija bil-karatteristika tal-ġebla Maltija bil-gallerija tradizzjonali u b'ġesu bambin fil-maxtura fin-nofs ta' din il-gallerija. Dwar din l-idea tkellimna mal-presepist Alan Briffa li bħalissa għandu wirja ta' presepji fil-binja tal-Kunsill Lokali tal-Marsa. Presepju li ħad li jisu sena u nofs xogħol fi ħafna nies Marsin, għammin jom skont il-karattri li talbuna. Presepju li tittaraħ biex tara d-dettal li fih. Alan għandu kollezzjoni ta' prasepji li ħadem fuq perjodu ta' 8 snin li varjaw minn prasepji mdaqsin għal ħużar iżda li fihom kull tip ta' dettall. Briffa spjeganna wkoll l-idea wara il-preżenza ta' San Franċisk f'dan il-presepju. Dis-sena jalaqt minn 100 sena li kien għamel l-ewwel presepju fil-Greċja u ġitni l-idea li nagħmluh ta' parsiġi għamlu ġol Marsa. Dan il-presepju se jkun għal-wiri fl-uffiċċju tal-Kunsill Lokali tal-Marsa sas-7 ta' Jannar.